Se tiġi estiża l-iskema tal-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi għall-għaqdiet volontari magħrufa bħala l-Covid Wage Supplement permezz ta' €1,100,000 addizzjonali. Permezz ta' dan l-organizzazzjonijiet volontari ħajkun allokata lihom €4,100,000. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo spjegalna kif taħdem din l-iskema li qed iżżomm l-għaqdiet joperaw jkunu ta' ġid għas-soċjetà. Bażikament din l-iskema hija estiża ma' dik li konna minna s-sena l-oħra minn Marzu sa' Ottubru, issa qed nestenduha minn Ottubru sal-aħħar ta' Marzu, b'tali mod biex l-għaqdiet, speċjalment dawk li għandhom impjegati magħhom, inkunu nistgħu insostnuhom biex ikun hemm ġifieri dak l-impjegati illi bħala flus qed ngħinu b'iskema parallela ma' dik tal-Malt Enterprise b'tali mod li dawn ngħinuhom fil-pagi. U għazit jgħid ukoll li permezz ta' dawn il-fondi l-għaqdiet ħajkunu jistgħu jħallsu wkoll kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Nora Macelli, l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni St. Jean Antid, qalet kif din l-iskema kienet tajnuna kbira għal-fondazzjoni. U l-iskema tal-gvernanitna biex għal dal-aħħar 8 xhur inkomplu inħallsu salarji ta' professjonisti li mingħajrhom ma konniex nistgħu nilqgħu. Ara, s-sena l-oħra l-għajna każijiet ġodda, familji ġodda li talbuna l-għajnuna, 370 plus familji oħra li qbajna ngħinu minn snin oħra. Ġifri aħna qbajna għaddejjin b'kull mezz possibbli. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana saħaq li l-Gvern qed jirrikonoxxi ħidmet l-għaqdiet li kienet anki meħtieġa waqt l-imxija. Naħseb l-inqas ħaġa li jistgħmel il-Gvern huwa li juri l-apprezzament tiegħu billi jkun spalla ma' spalla ma' min qed jgħin fis-soċjetà tagħna. U għalhekk qed intennu l-appoġġ finanzjarju tal-Gvern kif ukoll anke dak morali lil dawn l-għaqdiet sabiex nagħmluhom kuraġġ ħalli matul din is-sena huma wkoll ikomplu bil-impenji tagħhom fis-soċjetà tagħna. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-volontarjat Clifton Grima qal li l-Gvern qed isalva wkoll il-ħobża ta' kuljum tal-professjonisti li jaħdmu mal-għaqdiet u biex dawn ma jalqux. Ridna naħdmu jitfid biex propju nassiguraw l-eżistenza ta' dan is-settur għax kellek għaqdiet li qalulna li ħajkollhom jalqu l-bibien minħabba noqqas ta' dħul u rajna wkoll li nisalvagwardjaw dak li huma l-impjiegi.